Ministru, x'għad nistaqsik jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat baċċa lik biex jarek konċinti il-Ministru li ltqajt mal-missirijiet ta' traffikanti ta' droga fl-iskandlu fil-Ministeru ta' Għawdex. U jekk tafx illi baċċa l xi ministri oħra forsi. Ejna kif taf hemm inkjesta li hija mexxija minn avukat serjissimu, jiena naħseb li għandna nħallu l-inkjesta tagħmel id-doveri tagħha. Mistoqsija faċli iva jew le. U forsi mistoqsija oħrek ma jistax inkompli, jekk tafx li baċċ għal ħadd ieħor forsi, jew jekk inti tafx li hemm ministri oħra li huma kienu involuti f'dan l-iskandlu. Kif taf, saret inkjesta li hija mmexxija minn avukat serjissimu, Dr. John Vassallo. Iva jew le kelmek il-Prim Ministru. Permettili, meta jkun hemm inkjesta, x'inhu l-aħjar mux li nħalluha taħdem serenità. Iva jew le kelmek il-Prim Ministru u ma nagħmlux stqarrijiet illi b'xi mod jitfgħu tfixkil fuq l-inkjesta. Jiena li nista' ngħidlek fuq dan il-każ li naf dwaru huwa dak li ħareġ fil-ġurnali. Ħajpubblika r-riżultanzi tal-inkjesta fil-ġimgħat li ġejjin, il-bieraħ kien hemm mhux il-bieraħ lura kien hemm stqarrija dwar l-iskadenza ta' din l-inkjesta meta tiġi ppubblikata l-inkjesta kif għamilna fil-każijiet l-oħra il-poplu u l-pubbliku u l-ġurnalisti kollhom dritt. Mistoqsija ta' iva jew le, mistoqsija ta' iva jew le, inti kieku bħala Ministru tal-Ġustizzja x'taħseb li għandhom jagħmlu dawn il-Ministri involuti f'dan l-iskandlu? Mela aħna nistgħu naġixxu fuq il-kieku, aħna naġixxu fuq il-fatti. Ma m'għandekx Il-qasam tal-ġustizzja huwa qasam delikat. Inti trid timxi fuq il-fatti, mhux fuq suppożizzjonijiet. Hemm Dottor Vassallo li nħatar biex jagħmel inkjesta, l-inkjesta daqt tiġi konkluża, jiġifieri kien hemm il-deadline ta' 5 ta' April. Talab Dr. Vassallo tiġi estiża bi ftit ġranet, dik it-talba ntlaqat u jekk alla jrid fil-5 ta' April tiġi pubblikata l-inkjesta jew ftit jiem wara li tiġi preżentata l-inkjesta, mbagħad il-poplu jkun jista' jkun jaf eżattament x'ġara, però aħna rridu nieħdu deċiżjonijiet u naħseb taqbel miegħi inti fuq il-fatti.